Fl-2013 jien kont waħda li ħsibt li pajjiżna kellu bżonn bidla. Kont emment li Malta tista' verament tkun tagħna lkoll. Dakinhar ivvutajt Labour. Għalfejn qed ngħidilkom dan kollu? Għaliex verament nemmen b'konvinzjoni li mill-ġdid reġa' wasal iż-żmien għal bidla f'pajjiżna. Pajjiżna qed isejħilna! Eks qalet Angela Colleiro meta l-ħadd wara nofsinhar indirizzat ir-rally tal-Partit Nazzjonalista f'Taslima. Angela Colleiro qalet li pajjiżna jixraqlu aħjar minn gvern laburista li qed imexxi b'management by crisis, immexxi minn lider li qed jgħix fid-Delgris ta' qablu. Hija appellat b'mod speċjali lil dawk il-laburisti li huma mxebba biex bħalma għamlet 9 snin ilu jagħmlu kuraġġ u nhar is-Sibt jagħtu l-fiduċja tagħhom lill-Partit Nazzjonalista. Fir-rally tkellem ukoll iż-żagħżugħ Michele Tufinjo li fakkar kif pajjiżna mar minn żmien mudlam u kien propju ftit sigħat wara li twiletu li Eddie Fenekadami għamel id-diskors tar-rebħa tal-1987. Malta, għal Tufinjo, minn dakinhar sal-lum għaddit minn ħafna, minn pajjiż li bena mix-xejn l-ekonomija tiegħu għal pajjiż Ewropew. Iżda fl-aħħar snin pajjiżna reġa' tilef l-identità u r-reputazzjoni bi skandlu wara ieħor, Prim Ministru li kellu jirreżenja u bil-konsegwenzi nħallsuhom il-koll kemm aħna ta' kuljum fl-affarijiet iż-żgħar bħal meta trid tagħmel weda biex tiftaħ kont il-bank. Imma Tufinjo qal fl-isfond ta' dan kollu wieħed ma jridx jaqta' qalbu għax hemm tama bil-Partit Nazzjonalista. Għażlu lil min ma jitħaqx bikom f'wiċċkom, min ma jġelkomx tistħu, min ma jaffittx il-ħolm tagħkom. Għażlu lil partit li jpoġġi l-interess tagħkom qabel tiegħu, li ma jaħdimx għal ħbieb tal-ħbieb, illi jpoġġi lil Malta u lilkom l-ewwel. Kristina Majra għal Net News.